Grazzi Gesù. Gloria lilek mulej. Halleluja. Nilqawkom eżez aħwa Maltin u Għawċin. Kontent li jintom id-din mana bħalissa. Grazzi Gesù. Għednu pjaċir li għed segwuna. Amen. Għalix dal-messaġġ ħajkun ta' ġid għalikom. Amen. Grazzi Gesù. Mela, qed nara li il-video kon diġà jaqgħu live stream. Ok, għax tal-Facebook page mid-dera kien diġà qiegħed. Iprova waqfu da xejn issa, waqfu da xejn, waqfu udu paċenzja. Waqfu warġa bdih. Għax inkella ħajkun twil wisq. Alleluja, grazzi Ġesu. Erġa' waqfu għazza salaħ, minuta ftit. Make sure li aħna qegħdin fuq il-paġna. Ok? Mela ħanieħdu paċenzja, ħanerġgħu waqfu jekk erġa' bdejtu fuq il-page id-delitjaħ dik il-biċċa u ħanerġgħu nibdew mill-bidu. Ready, brothers? Anka tal-YouTube id-delitjaħ. Gloria, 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 gloria. Amen. Halleluja. Halleluja. Nilqa' il-telespettaturi madwar Malta u Għawdex, l-aħwa u dawk kollha b'mod speċjali lid-dar tagħhom u l-familja tagħhom hija River of Love. Imma qul dawk kollha li intom issegwuna ġimgħa wara ġimgħa. Inħeġġiġkom tisimgħu bir-reqqa dal-messaġġ u nħeġġiġkom biex wara li dal-messaġġ ikun komplut lest, please ixxerjah fuq is-social media tagħkom, speċjalment fuq il-Facebook pages tagħkom, għaliex hawn ħafna bżonn narfin, għaliex anke kif rajna riċenti f'bosta programmi televiżivi fuq Malta, tal-Stazzjon Malta, hawn ħafna nuqqas tarfin aħwa. Amen. Itolbu miegħi minn qalbkom issa stess. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Missi Qadis, nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Illum mulej Ġesu kellimni mill-kelma tiegħek u għatini revelazzjoni, għatini ġuħwaċ u għallimni u trasformani biex inkun naf iktar il-verità assoluta tal-ħelsien li inti ġibt permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Illum jina les nirċievi l-kelma tal-mulej u għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, kun inti l-allim tiegħi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Mor fi ktib ta' Luqa kapitlu 11, malajn. Luqa kapitlu 11. ħanaraw ukoll anke Apokalissi kapitlu 2. Ġieli smajtuha l-espressjoni il-ħares fid-dar. Jew ħarsijiet fid-dar. Jew ħiersa. Jew ħiersa. Ħares, ħiersa, ħarsa, ħares, ma jħares. Insomma, pratikament qed nitkellmu fuq demonji, spiriti imniġsa fid-djar. U f'Malta, fil-folklor ta' pajjiżna Malta u Għawdex, din, anke jiena u nikber u jiena meta kont għad tfal, din kon nismaħħa komuni ħafna. Kemm minnkom ġieli smajtu fuq il-ħares fid-dar? Taf x'jagħmel meta jiġi l-ħares fid-dar? Iħares. Joqgħod jammirak. Joqgħod isegwik. Joqgħod inemmes. Joqgħod jittantak. Dak li ħafna Maltin jgħidulu il-ħares, apparti li vera qed iħares, huma infatti spirti, demonji. Naf li hawn xi wħud minnkom għandkom djar, għandkom fletzijiet, xorta ngħidula dar, jista' jkun għandkom business. Jista' jkun għandkom garax. Ma tagħmilx differenza, jista' jkun għandkom kantina. Jista' jkun għandkom għalqa. Jista' jkun fid-dar għandkom kamra partikolari li tħossu ċertu preżenza. Dak mhuwiex il-ħares ħabib tiegħi li qed iwennisni meta ma nkunx nkun waħdi. Dak huwa spiritu mniġġes li prattikament fi kliem ieħor huwa demonju, demonji.
U f'Malta ma nix nieqes minn dawn l-affarijiet. U llum ħanitkellem kif inti tista' tnaddaf darek minn dawn l-ispirti. Għaliex l-ispirti, number one, dejjem jiġu għax huma mistiedna. Issa isimgħuni moħħkom hawn. Bħalissa qed jgħaddili dal-ħsieb. Li nies li forsi ma tantx jifmu fuq dal-affarijiet mhumiex familjari jew intiżi ma' dan is-suġġett, qabli qed jgħidu li da xi ħmeriet jgħid, daw affarijiet tal-antik, daw kollha ħmeriet. Isimgħuni. Ħanassugurak 1,000,000% id-dar tiegħek għandha xi preżenza żgur. Jew spirti mniġsa, jew anġli qaddisa u l-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-Alla, number one, tagħmilha ċara di, sew fit-Testament il-Qadiem u sew fit-Testament il-Ġdid. Ħanorikom żewġ skritturi, morru fil-ktieb ta' l-Apokalissi, kapitlu 2, u mbagħad ħammorru ħammorru 11, Luqa 11 l-ewwel. Luqa 11 dan huwa kliem Ġesu. L-ispirti jista' jkun li kienu hemm qablek. Number one, ħanassigurak li kull demonju u spiritu mniġġes jew ħares xorta kien hawn qablek. Għaliex l-ispirti ma twildux meta twilit int. L-ispirti ilhom fuq din id-dinja eluf kbar ta' snin. Huma spirti huma demonji. Huma wkoll dawk li jissejħu biblikament u teoloġikament spirti territorjali. Ġifieri jkunu attaċjati ma' post partikolari. Ġifieri daw ma jħobbux jitreviljaw. Ok, m'għandhomx passaport u m'għandhomx viża. Huma attaċjati ma' ċertu post. Jista' jkunu attaċjati ma' ċertu oġġetti f'dak il-post. U ħafna drabi huma attaċjati ma' oġġetti li fajnej Alla huma misħuta abborrenti li fajnejk jidhru innoċenti. Kemm taqbel din il-poeżija? Ix vera. Mela huma oġġetti abborrenti li fajnejna u fajnejk jidhru innoċenti, imma d-demonju m'għandu l-ebda rispett avolja jinaw inti. Ma nafux, ma sibx kelma. Kwadent nipprova tiġi, ma ġiġ. La, ma vera, daw l-affarijiet ma vera. Sewa, issa nfakkarkom f'messaġġ f'skrittura kardinali. Ġwanni 10:10, memorizzawa bl-amment. Ġesu jgħidilna li x-xitan, il-ħallil, x-xitan jiġi biex jisraq, ikisser u biex joqtol. Dak huwa dejjem ix-xogħol tad-demonju. Ġesu jgħid ma jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza. Id-demonji jekk tittollerhom u tħallihom lan aħħari tagħhom huwa biex iweġġawk, jisirqulek minn ħajtek u fl-aħħar mill-aħħar jippruvaw joħduk l-infern. Sewwa għax minn li għandhom ituk. Dak li għandhom. U jaqerdulek ħajtek, jisirqulek il-paċi, jisirqulek is-saħħa, jistgħu jisirqulek ukoll il-finanzi, jistgħu jagħmlu ħafna affarijiet. Sewwa dawn huma spirti territorjali, jiġifieri ma attaċjati, assajnjati ma' post, ma' binja, ma' art, minħabba li jista' jkun x'sar qabel jew x'għamilt int hemm. Però nirringrazzja l-Alla li nħobb ngħidha u inni ngħidha sena din il-kelma kien ngħidu li aħna għandna Alla ta' fidwa. We have a God who redeems. And he redeems literally everything except the devil. Alla jifdi kollox ħlief id-demonju. U biss ma jistax jiġi mifdi. Pija kollox jista' jiġi mifdi bid-dem ta' Kristu. Kollox. Amen? Halleluja. Imma ħanaraw daw l-iskritturi Luqa kapitlu 11. Ġesu qed jitkellem x'jiġri meta x-xitan spiritu jiġi mkaċċi. Min vers
24. Meta l-ispirtu bniġġes joħroġ minn bniedem, huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ fart nixfa. U billi ma jsibu xejn imkien jgħidu daw l-ispirti, mela nerġa' jew jgħid nerġa' lura lejn dari mnejn ħriġt. U x'ħin jiġi isiba miknusa u kollox postu, imbagħad imur iġib 7 spirti oħra qar minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qada qar minn ta' qabel isimgħu stess, isimgħu issa. Ismaw widnejkom mifdija bid-dem ta' Kristu u miftuħa beraħ, għaliex dak li inti mhux ħadd taġġixxi fuqu, id-demonju ħajoħodha li inti mhux qed toħodha bis-serjetà u ħadd takkomodah. Amen? Number 1, isimgħu nisew. Dan l-iskrittura Ġesu, apparti li huwa kliem Kristu, qed jitkellem fuq dar. Issa naf li fil-kuntest id-dar huwa l-persuna. Id-dar huwa jiena u int. Okay? Imma ukoll fil-Bibja, anka fit-Testament il-Qadim, f'Deuteronomju kapitlu 18, fi ktib ta' Ezekiel, Deuteronomju kapitlu 7, fi ktib tal-Apokalissi, tgħidlek li il-postijiet art dar tista' tkun imniġsa minn spirti. U daw l-spirti mhux ħajħalluk tgħix l-identità vera tiegħek. Jekk hemm affarijiet li inti tara komuni fin-nanna, fil-mami u fik, hemm ċans li hemm spiritu li jaħdem fid-dem tal-ġenerazzjoni tiegħek. Saħta, mamul, generational curse, that it's following your bloodline, li qed issegwi il-lineage tad-dem tiegħek. Infatti ħafna drabi, speċjalment meta mmorru l-Italja, ovvjament aħna meta nagħmlu konferenza ħafna minn nies li jiġu ma jkunux Kristjani, jkunu għadhom ġodda. U meta nispiċċa ninnotajt kemm in-nies sammur dawn l-aħħar sentej u ftaħna issa knejjes hemm, ninnota li ħafna mill-ġodda li jkunu ġejjin jew minn reliġjon pagana, ħafna drabi hija Rumana, minn affarijiet ta' okkult, affarijiet ta' xorti li anke ħafna Maltin jinvolvu ruħhom. Meta nibda nitlob ċertu talb, jibdew jinħelsu n-nies. Jibdew jinħelsu n-nies minn dawn l-affarijiet minn dawn l-ispirti. Darba Malta kont mort mistieden ġewwa dar, fejn ġewwa din id-dar kienu jaraw mhux biss jaraw spirtu ta' tifel, dan l-ispirtu kien ħa ix-xebħ iġbija l-immaġni ta' tifel li kien mitilhom. Isimawni, moħkom għaw, għalix ħafna jaħsbu li qed nara l-ispirtu tan-nanna, jew l-ispirtu tat-tifel, jew l-ispirtu tal-papa, mhuwiex il-papa la huwa t-tifel u laqqas in-nanna. Dat-tifel, dal-ispirtu tat-tifel, beda jgħid li t-tifel ieħor affarijiet x'għandu jagħmel biex ikun imqareb. Ħanejdukom vera ħafna mit-tfal ikunu naqra mqarqin u naqa fuq tagħhom, imma tikkanċellawx il-possibilità li jista' jkun it-tifel tiegħek qed jiġi tturmentat minn spiritu. Għax fl-esperjenza, inkluż biblikament, ħafna spiriti jidħlu meta tkun tfal. All right? Issa, mela jiena mor din id-dar, u bdew jgħidu li dan l-ispirtu beda jidher lit-tifel, beda jiġi fuq ħdejh fuq is-sodda tiegħu u beda jgħidlu biex jagħmel ċertu affarijiet li jgħidulhom bl-Ingliż mischievous. Sa fl-aħħar ukoll beda jgħidlu biex jagħmel affarijiet bis-sikkina u anke beda jgħidlu biex jagħti lilu nnifsu bis-sikkina. Dan kellu madwar 10 snin. All right? Daw marru għand bniedem reliġjuż li suppost jagħmel ċertu eżerċiżmu, imma ma rawx xejn differenti. Konna morna jiena u xi ħadd ieħor miegħi u konna kellimnihom u tlabna fid-dar tagħhom, naddafna d-dar tagħhom u nirringrazzja l-Alla kien hemm ħelsien u dan l-ispirtu ma rawx iktar kien sparixxa. Grazzi Ġesu, ma baqax jittormenta, ma baqax jidher. Dak ma kienx it-tifel li kien tilef, dak kien spiritu ieħor. Ismawni, l-ispirti diaboliċi
għandhom xaħta ta' kalameonte, xi tfisser? Mhux għax jidhru kalameonte, għax jinbidlu. Għandhom hemm kelma li shape shifters. Jiġifieri jistgħu jieħdu xbija ta' xi ħadd ieħor. Jista' jkollok ukoll ħolm fejn il-ħolm jiġi impressjonat minn ċertu spiriti li hemm f'darek jew inti ftaħt ħajtek għalihom. U jista' jkun inti pereżempju ħantik eżempju. Tara l xi ħadd xi bniedem talla mara oħtok jew raġel talla jew mara talla jew oħt fi Kristu jew hu fi Kristu. U da jgħidlek xi ħaġa jew tgħidlek xi ħaġa li inti tgħid kif qed jgħidlek jew kif. Ismawni, spiriti peress li huma shape shifters, jiġifieri jieħdu għamla differenti, anka jistgħu jidhru lilek bħala nies ukoll li huma familjari miegħek li huma nies talla. Anka ta' Ġesu jista' jidhirlek. Kont taf li anka spiriti familjari jistgħu jidhru anka ta' Ġesu? Eżis kattolċi, isfijiet, assessin, sorrijiet, patrijiet anka ta' Marija jidhrulek. M'għandhomx eċċezzjoni, jiena u inti protetti biss b'ħaġa waħda jew bit-tnejn. Ħanejlek x'inhi ħaġa waħda tista' tagħmilhom ħaġa waħda tnaw it-tnejn. Il-kelma talla u Kristu. Imma Kristu huwa l-kelma talla. U ma jistgħux jinfirdu daw it-tnejn. Jiena u inti s-sigurtà tiegħek hija biss xjejt Kristu u l-awtorità tinsab biss fi Kristu Ġesu, fl-ebda qaddis Madonna u patriarka u l-ebda reliġjoni ieħor, Ġesu Kristu biss jista' jeħilsek minn dawn l-affarijiet. U laqqas jekk toqgħod taħraq ix-xamat, u laqqas jekk toqgħod tagħmel xejdulu sejġa u dak jgħidulu inċens, jew dak li qogħdu jagħmlu x'inhu ibaħħru. Dan huwa taf quddiem Alla daw huma affarijiet ħmerijiet li min jaf miskin kemm niktuħ u quddiem id-demonju qed jgħaddi żuffjed bażbik minn filosofraġija għax jitmejjel, ħanidilek naqra aktar grassa, daqs iktar bombastika salvaġġa l-kelma, qed jitnejjek bik id-demonju fuq ġiek. Meta inti qed tuża dawn l-affarijiet, għax tiġettilkom dal-weekend, u ħana ġejdilkom illum, Maltin Awċin, saċerdoti, assisin, sorrijiet, isfijiet minn kollox, kanunki minn kollox, isimgħu sew. L-ola isem, l-ola awtorità fir-realm fid-dinja spirituali jismu Ġesu Kristu. Għax l-ola qawwa, l-ola awtorità fid-dinja spirituali hija dem ta' Ġesu Kristu. Mhijiex, le, sorry, I'm sorry to blow all your bubbles. Mhijiex il-Madonna, apparti laqas jisimha Madonna. U laqqas San Ġuda Taddew, u laqqas il-Papa San Pawlu, u laqqas il-Papa San Ġwanni, whatever. Jew Padre Pio. Ġesu Kristu, stop misleading the people of God. If mexxu fil-ħażen, fit-taħwit, fil-bondage il-poplu tal-Alla. Amen. Mela isimgħuni, l-ispiriti dejjem ifittxu dar. Issa, ma tagħmilx differenza jekk inti għax għandek flet, jew għandek villa jew għandek palazz. Ifittxu dar, ifittxu territorju u ifittxu nies. Ħanurikom xi ħaġa fuq dak li ngħidilkom issa, morru fi ktieb ta' Eżekjel 44. Issa daw l-affarijiet, dawk li llum ħansemmi magħkom, daw ma tkissirx l-influenza jew l-attachment spiritwali magħhom għax titfaħħom fid-dustbin. Le. Laqqas għax inti tbieħħom lil xi charity shop. Sewwa, daw l-affarijiet jiġu maħruqa u inti tiġi irrilisjat kull katina u kull influenza, kull attachment li kellek magħhom irid jiġi mkisser bil-qawwa ta' Ġesu Kristu. U għed jitkellem fuq daw l-affarijiet bħalissa, għax bħalissa fir-realm spirituali madwar id-dinja l-attività diabolika hija attiva ħafna biżi. Bħalissa jkunu qed jaħdmu full time bil-part time u l-extra time.
U ħafna minnhom ikun qed jaħdmu ma' ħafna Kristjani li huma ċebit tikka li m'għandhomx għarfien. U forsi dak li qed ngħid jiena llum jgħidu daħmerijiet qed jgħid mela kompli għamel hekk. Sewwa. Eżekjel 44 isimgħu għax jgħid. Halleluja. Di ħanejda għal-ministri ħanejdkom aħwa. Bħalissa qed nitkellem ma' waħda mara u familja tagħha li kienu ilhom kattolċi ħajjithom kollha. Riċenti f'waħda mill-konferenzi tagħna ġew u ġiet meħlusa u d-demonju tkellem minn ġewwa f'omma ħafna. Kien hemm saħta fil-ġenerazzjoni tagħna middaħ minn fid-dem tagħha, omma kienet involuta fl-okkult. Ismawni, ilha tmur għand l-eżorċista 20 sena. Xi ħaġa. Minn mindu kienet xkejkna tifla, illum il-ġurnata għandha ma nafx bej 40 u 50 sena. Ilha tmur għand l-eżorċista. Problemi spirituali. Eżis uħwa. Issa ħanilkom xaġa pozittiva vod l-istorja. L-eżorċista li kienet tmur għandu għaltlu li ġitaw. Ningrazzarella għaraf li huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu. Ismaw din hija responsabilità kbira għalikom kollha li tevanġelizzaw u tippritkaw l-Evanġelu dak kollha tissejħu ministri f'kull livell. Inkluż pastors. Għax believe it or not mhux kattolċi biss, hawn ħafna pastors laqas jemmnu dawn l-affarijiet. Eżis aħwa, nkellimkom bimħabba mingħajr qatt ma nagħmel kompromiss mal-verità. Hawn knejjes evanġeliċi li ma trix tkun hemm minuta fihom. Għaliex ma jemnux bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li jeħles in-nies mid-demoni sallu mill-ġurnata u ħafna minn dawk in-nies li jinħelsu huma Kristjani. Ħafna minn nies ma jirrealizzawx, jiena ma konx nirrealizza sakemm dik bdejt nistudja, li ħafna minn nies li jridu jinħelsu mhumiex in-nies tad-dinja huma n-nies fil-Knisja. Ħanejlek għaliex, faċli ngħidlek għaliex. Number one, inti ma tista' tkmanda lil ħadd biex jidħol ġodar li diġà hija okkupata minn xi ħadd ieħor. Jekk dak is-sit ta' dik id-dar ma jisidinx sit akbar minn dak li hemm f'dik id-dar u dik id-dar issa tiġi taħt tmexxija ta' sit ħafna ikbar jismu Ġesu. Jiena u inta lek l-iskrittura tgħidlek Mark kapitlu 16 minn vers 14 minn vers 15 tgħidlek daw kollha li marru jixxandu l-Vanġelu, kull min jemmen jitgħammed jisalva u ma jemmenx jiġi kondannatu. Dawn huma s-seni li jsegwu l daw kollha li jagħmlu l-ewwel ħaġa li jagħmlu jkeċċi xjaten. In-nota li l-ewwel ħaġa li tkeċċi xjaten hija wara li sir Kristjan mhux qabel. U ħanejdlek, għaw ħafna ministri, well-meaning, għax nemmen li ħafna minnhom ħalli mhux kollha, nemmen li kunem minnhom well-meaning. Ġenwinament forsi jħobbu l-Ġesu imma m'għandhomx għarfien. Waħda mill-affarijiet li inti tista' tinnota u tiddixxerni jekkux li affarijiet li qed jiġu ipprattikati jew imxandra u mhix verità jew le. Ejd il-mistoqsija li kien nifsek. Please iftakru għaddi għax diħatejnkom tipaw ħilsaw tejxu ħilsaw tipaw fil-verità. Number one, dak li qed jagħmel dan ministru, jekkux assis jew pastor, jew evangelist, da taraħ il-Ġesu jagħmlu? Jekk le, next question. L-apostli narawhom x'imkien jagħmluhom daw? Jekk le, 1 second later, if you're still there, you're already too late. Għaliex ħafna minn daw jekk msejħa God bless you.
eżorċisti jużaw metodi li ma nafx minn fejn, skużi l-espressjoni, inventawhom. Inċens, talb lil madonni differenti, talb il-qaddisin, parti tal-patriarki. Inti m'intix tinduna li kull darba li inti titiżid ma' xi ħaġa ma' Ġesu, il-valur ta' Ġesu naqqastu. U la inti daqshekk ċe bit-tikka qalb tajba. Ix-xitan akkomodak u kull ma milt keskistu, mhux keċċejtu. Kemm il-darba tilkom? Jekk inti tmur tkeċċi x-xitan, tgħidlhom fissem Gordon Ġommanġe, il-ħmara tal-mulej, itlaq. Ħajlek il-Gordon Ġommanġe nafu, il-Ġesu nafu minn. Imma mhux ħajtlaq fissem Gordon Ġommanġe. Kull ma jaf, id-dinja spiritwali jafu min jien. Nirringrazzja l-Alla u nagħti glorja lill-Alla mhux mertu tiegħi morti ta' Ġesu biss. Tista' tgħid jekk trid f'isem Mario Sherry. Sewwa, tista' tgħid jekk trid f'isem Edwin Cicluna. Tista' tpoġġi ismek għax ix-xitan jaf min huma dawk vera tal-Alla. Imma m'hemm l-ebda awtorità biex ikeċċi l-ebda demonju f'isimhom. Anka Marija Sidna Ġesu Kristu jaf min hi x-xitan, imma m'għandix awtorità f'isem Marija joħorġu d-demonji. Ġesu għamela tant sempliċi u ħafna jaħasra kattolċi Rumani. Għaliex tikkomplikaw il-ħajja. U jekk dan qed jirfislek il-kallu, praise Jesus. Inti trid li tkun għandek raġun jew li inti tkun dak li teħles u tillibera dak li huwa makus. Inti mhux l-argument tirbaħ, inti tirbaħ il-persuna l-ruħ. Kemm il-darba tilkom għal dawk li intom ġodda fil-mulej, ħanerġa' ngħidilkom, jien rajt ukoll pastors jinħelsu minn xi ħadd. U nemmen li Malta hawn minnhom li għandhom jinħelsu, including saċerdoti u anka sorijiet. Apparti n-nies normali ta' triq. Silent night, holy night. Għax tajmu. Ismawni, pastors li ma temnux fil-qawa dalla u tgħidu lin-nies tal-Knisja tagħkom mhux ta' Kristenik. Mhux vera llum ix-xjaten jistgħu jidħlu fil-Kristjani. Xiraq tiġi River of Love u l-Knisja tiegħek jaraw lilek tinħeles qudiemhom kollha. Kif biddilha t-teoloġija tiegħek? Jekk qed tgħidu lill-poplu tiegħek hekk, mela anka dawk li vera għandhom bżonn il-ħelsin qatt ma jinħelsu. Ezekiel 44 vers 23. Il-mulej jgħin il-dawk kollha ta' rida tajba. Dawk li ma rridux jafu, kompli għaffeġ. Enjoy hell. Għandhom juru lill-poplu tiegħi kif jażel ħanaqralkom, insomma, qed jgħid lill-qassisina, ovvjament daw mhux qassisin kattolċi ħalli nkunu retti sewwa, imma s-saċerdoti li kienu fit-testament il-qadim, imma hawn minnhom jagħmlu hekk sal-lum il-ġurnata. Għandhom juru lill-poplu tiegħi kif hemm qassisin naf li jekk jiġu rivlavi jinħelsu żgur, speċjalment dawk li jidru fuq television ta' spiss u tgħid kemm jgħidu ħmerijiet. U jiżabilħu bid-dem ta' Kristu u jgħidu lin-nies li kulħadd jista' jsalva minn bżonn tkun ta' Ġesu.
Gurus daw kejdulhom. Ara ma tmux isseħ xi wieħed minnhom fader. Pastor, kif qed titkellem int? Timmaġina l-Ġesu jitkellem bħali? Timmaġina l-profeti tal-Alla jitkellmu bħali? Jew jitkellmu bħal dak il-guru li fuq television qallhom li kulħadd ħajsalva. Kemm hawn minnu għami? U trux. Għandhom juru lil poplu tiegħi kif jażel dak li hu sagru minn dak li hu profan. U jgħallmuhom jażlu bejn dak li huwa mniġġes u dak li huwa nadif. Dan huwa x-xogħol tal-Ministru tal-Alla, m'hemm bżonn tkissejħ pastor. Jekk int ornat djaknu, jekk int ornat elder, pastor, jekk inti rikonoxxut apostlu, profeta, jew jekk inti l-ola uffiċċju fid-dinja iben Alla, da titgħallem il-poplu tal-Alla. U tgħidilhom id-differenza b'dak li huwa qaddis u dak li huwa profan. Tibżawx minn dan il-ministeru, dan huwa l-ministeru tal-kompassjoni ta' Kristu. Jekk xi darba taraw xi ministru tal-Alla tinħeles, ifirħu. Xi tridu jibqa' biha? Kristu jeħles il-poplu għax jħobbhom. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. Mela, Apokalissi kapitlu 2. Glorja lilek mulej. X'ħemda waqgħet fuq pajjiżna. Vers 13. Għal dawk li intom qed issegwu dan il-programm u dal-messaġġ, fl-aħħar ta' Novembru ħajkonna 3 ijiem fuq dan is-suġġett. Ma' Bishop Tom Brown, ma' Ġesu, ma' l-Missieru l-Spiritu Santu miegħi. Timmissjawx il-konferenza u ġibu li mxajtna kollha ta' Malta. Li jiridu jinħelsu. Dawk li ma jridux, jgħidulhom għażu. Però isimgħuni, da mhux qed nagħmlu biftaħir għax aħna nafu li aħna mingħajr Kristu m'aħna ġej. Zero. Il-mertu mhuwiex tal-bniedem, aqqas jekk inti l-iktar bniedem midluk fid-dinja, anke d-dilka mhix għalik. Id-dilka biex tgħin il-poplu. Mhux id-darba tista' tirrendi kont l-Alla x'għamil bija. Mhux il-pastor biss, intu ku. Jekk int kanta, jekk inti tuħsib il-medja, jekk inti tnaddaf, xi darba tidder quddiem Alla u tgħidlu dan għamiltu għalik mulej, mhux għalija. Għalik. Mbagħad ipoġġi kuruna fuqek, fuq rasek. Alleluja. 13, jien naf fejn int qiegħed. Qed jgħid lid-demonju. Jien qiegħed fejn hemm it-tron, qiegħed fejn hemm it-tron tax-xitan. Imma mela f'xi ġifieri di? Jiġifieri x-xitan fid-dinja għandu tron. U hemm post ġeografiku, lokalità fejn it-tron tad-demonju qiegħed. Jiena ta' spiss naħseb li Malta għandu villaġġatura. Ma nagħmilx li tron qiegħed f'Malta. Imma Malta hija żgur waħda mill-postijiet li jħobb iżur ta' spiss u għandu xi dar ta' villaġġatura hawnhekk. Però iktar mal-Vanġelu tas-Saltna jiġi mxandar, inqas iktar tonqoslu l-qawwa u l-influenza fuq ħajtek, fuq darek, fuq familtek u fuq pajjiżna. Amen? Number 1,
love you. Imma ovvjament love you mhux għal kulħadd. Number one. Jekk biex inti tnaddaf darek, trid tkun l-ewwel int ta' Kristu. Inti trid tkun ġenwinament imwieled mill-ġdid. Trid tkun ta' Ġesu. Trid tkun għaraft il-Ġesu bħala l-iben tal-ħaj, stidintu f'ħajtek u inti ċedejt ħajtek lilu biex issa tista' tgħid li jiena ċħat li l-nifsi, erfajt salibi u qed nimxi wara Kristu. U llum il-ġurnata ħajti mhix iktar tiegħi ma ta' Kristu. Mela trid titwieled mill-ġdid. U għal dawk kollha li għadkom qatt ma tammittu u għadkom m'intomx kapaċi laqqas fdajtu jew nkella bdejtu l-Alla f'din il-ħaġa tant sempliċi imma powerful, itammet. Itammet, tiġiġ tgħid li tammet baby, ma tfisser xejn, mur jgħidulhom kollha l-awtoritajiet ekklesjastiċi, ma tfisser assolutament zero. Amazing. Religion is always against Christ and against kingdom. Bħal Farizej. Pero għara ma taħsbux li jabis ta' Ruma, tal-Amerika u kol, tal-Greċja u kol, sewa ta' kullimki. Għalek hija faċli biddix tixxerni l-verità. Illum dil-mara li inħelset, meta mara tant l-eżorċista, apparti n-gasala u għet jaqra ktib tijaj u għalla vera t-nu biex naqra ktib ta' Gurdi. Grazzi Ġesu. Qabli ġiri vera vlab dal-waqt. Mux ħan iċċassa. Mux ħan iċċassa. U għek ikun. Għal ma tmux taħseb li jina kontra xi bnidem partikolari, kontra t-talim ħażin li jżomm min-nies maksa jina kontra, mux kontra l-bnidem. Jesus. Bħalissa id-dinja spirituali taf xed jiġri l-ekkara. Bħalissa tiġi mreda. Mela number one, kulħadd jgħid Ġesu Kristu huwa l-mulej, is-sit u s-salvatur ta' ħajti. L-iben tal-ħaj. Number two, biex inti tnaddaf darek fej toqgħod, anke jekk tikri, tista' tnadfu ku. U birkilhom il-kera. Inti tittindem minn affarijiet ħżiena li jagħmel dak il-post stess. Trid tindem minn affarijiet ħżiena li għamilt int stess ġo dak il-post. Affarijiet ħżiena li inti qed f'dak il-post. Infakkarkom li sew il-barka tinġar permezz tal-klim u sew is-saħħa tinġar permezz ta' klim. Proverbi 18:22 u 21 tgħid il-barka u s-saħħa hija fil-sini. Għaw ħafna nies li għandhom id-dar oppressata għax il-sinhom jużawh biex joffendu l-Alla, jidaw, jgħidu ħafna ereżijiet, jikdbu. Ok? Trid affarijiet li inti titteqret u tneħħi minn ġodarek. Films li inti għamilt kollezzjoni tagħhom, hawn min iħobb jagħmel kollezzjoni tal-films, jien għandi mijiet ta' films. DVDs u Blu-rays, u anka VHS, imma l-mġuna ta' ġej. Films tal-biża. Films tal-biża. Films tal-vjolenza. Jekk inti toġbok il-vjolenza u tuħu pjaċir tara l-qtil u d-demm itir, xi ħaġa mhix sew fik. Għax aħna ma naqdux Alla
li jonora l-mewt. L-Alla tagħna jonora l-ħajja. Amen? Reliġjonijiet li jonoraw il-mewt huma ispirati minn xjaten minn iħlin fih. U hemm sejrin jekk ma jindmux u jduru lejn l-awtur tal-ħajja Ġesu Kristu. Amen? Moħħkom hawn għax illejla ħanirfsilkom ċertu kallijiet. Trid tindem jew ukoll trid tnaddaf il-darek wara ċertu nies li ħallej jidħlu f'darek. Wara li ħallejt ċertu nies jidħlu f'darek. Tħallix il-kulħadd jidħol f'darek. Moħħkom hawn ħanejdilkom xi ħaġa. Nies huma portals. Nies huma punto ta' referenza. Int jew iġġor l-Alla jew iġġor spiriti b'niġsa. Mhux l-ewwel darba fl-esperjenza tiegħi fejn ġieli daħħalt nies f'dari u nħoss toqla wara li ġew f'dari. Ma tistax tħalli lil kulħadd jidħol f'darek. Għaliex nies huma portals, huma vessili li jġorru l-ispirti. Jew iġġor l-ispirtu tal-Alla. Nies barranin jien ma ndaħħalx f'dari, kull min jidħol ġedari huwa nies ta' Kristu. Infatti, anka jekk jista' jkun ħaddiema, nġib biss Kristjani, ma nġibx, issa naf li hawn min mhux ħaqbel miegħi. Laqqas nista' ċertu reliġjoni oħra ma ndaħħalhomx ħajti, ġedari. Issa, jekk b'xi mod ma ssibx, qabel kif jiġi jew tiġi, trid titlob talba ta' tindif wara. Timmaġina li kieku inti jiġi persuna ġedarek u taralu imdawwar miegħu taraħ bajnejk, tara xi mostru iktar fuq daru. U da diħal ġodar. Inti kif tħossok jidħol ġodar tiegħek dak il-mostru fuq daru? Tħallih jidħol? Mela x'ma tarax xi fisser maġija di. Jew nkella għamel bib darek altar call. Make your doorstep an altar. Get him saved, then come in. Amen? Alleluja. Allora għodu attenti għax għaw nies li ġorru spiriti magħhom. Ħallikom xi ħaġa ħwa. Għaw nies iġorru spiriti perversi magħhom, spiritu ta' ġlied, spiritu ta' ferda, spiritu ta' konfużjoni, spiritu ta' mart. U jiġu f'darek u jħallu lek ir-residju warahom. Amen? Affarijiet li inti titneħħi morru ftit tib tal-Atti kapitlu 19. Tiftakru fl-Atti 8, Atti kapitlu 8, meta Filippu mar fil-Samarija, Filippo mar fis-Samarija, il-Bibja tgħidlek li huwa u isimgħu li kieku issa di li kieku jaqbdu għall-pastors kollha. Is-saċerdoti kollha. Taf kemm jinħelsu nies dan il-weekend kieku?
mass deliverance. Filippu għamela ċar. Xandar żewġ affarijiet Filippu l-Bibja tgħidlek Atti 8. Xandar is-salt natalla u xandar l-isem ta' Ġesu. U l-Bibja tgħidlek dik il-belt kollha inħelset mir-rixmata demonji. Persuna waħda u ma kienx apostlu. Intom Kristjani ġenwini. You don't think highly enough of yourself in Christ. Bħal meta illum titkellimni dil-oħt. Għalk li għax kelli bżonn biex il-xaħat jitlu fuq il-les, ma sis. Tala inti għandek l-awtorità qalbita. M'għandek bżonn lili, m'għandek bżonn ministru ieħor. Jiena nista' ngħinek imma ma ngħinek fis-sens jekk inti vera taf min inti fi Kristu. U għandek il-Ġesu Kristu, l-istess Ġesu li għandek inti u l-Ġesu li għandi da. Ġifieri, rigward awtorità, għandna l-istess awtorità. Imma kemm temmen fi kliem Kristu rigward dak li huwa għallek li inti diġà għandek. Tkollok konvinzjoni. Amen? Atti tal-Apostli mbagħad naraw, morru f'Atti 19 għalissa. Ma fatti 8 mbagħad naraw ruxmata nies inħelsu. Inkluż l-ikbar wieħed li kien f'dak il-pajjiż li kien jissejħ il-qawwa talla. Ma meta intaqa' mal-qawwa ta' Kristu. In-nota u l-pajjiż kollu nota ma kellux il-qawwa talla. U beża. Ħa ngħidlek. Bidnejdilkom xi ħaġa? Minnu f'sensieħ, issa toħdunix ħażin. Jibża minn bniedem vera talla. Minnu f'sensieħ ma. Mhux għax il-bniedem talla ħajmela xi ħaġa. Imma bniedem talla ġenwin u minnu hemm bżonn ikollok xi uffiċċju. Tibża, tmur kontra tiegħu jew kontra tagħha. Tibża, għandek tibża. U dawk li jagħmlu hekk indem issa għal ġid tiegħek. Taf ġaralu Sawlu meta ġie kontra Davidux? Xi spirtu attira fuq li ġennu. Meta għandek nies bħal meta ġew kontra Pawlu, Atti 13. Profeta fals jismu Barġesu. Salima x'kien jismu dak? Ma msomma, Barġesu kien jismu kol. Ġi kontra Pawlu x'għamel? Li talla għamitu. Daw l-affett ma tantx nħobbu nisimgħuhom. Għax aħna naħsbu li Kristjan huwa xi sweet, nice little thing. Yeah, how sweet, I love Jesus. L-iskrittura tgħidlek fl-Atti tal-Apostli 4 mmur aqraw ħsieb. In-nies tad-dinja kienu jibżgħu mill-Apostli. Jekk illum in-nies tad-dinja ma tibżax mill-Knisja, m'għadix l-istess Knisja. Jesus! Hallelujah. Atti 19, morwen. L-Ispirtu Talla jgħid għalmek? Vers 18. Ħafna minn dawk li jemnu bdew jersqu biex jistqarru jxandru emilhom. U bosta minn dawk li qabel kienu jagħmlu sħarijiet ġiebu l-kodba tagħhom u għarquhom quddiem kulħadd. Meta għamlu l-istima tagħhom sabu li kienu jiswew 50,000 biċċa tal-fidda. Letteralment miljuni bi-standard sal-lum. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tikber u tissaħħaħ bil-qawwa kollha. Ħanilkom aħu, importanti kom xi ħaġa oħra. Nati glorja lil Alla. Ara ħanejda u ma rridx nimpressjonaħ.
biex ma taħsbix li nitkabbari. Dil-Knisja rata eluf ta' nies. Kamila dil-Knisja waqfa, Malta ġiet miksija bil-Kristjanizmu. River of Love, nies jiġu meħlusa. Mela il-Ministeru tal-Ħelsin mhuwiex ħajċekken Knisja, ħajċekken is-saltna tad-dlamijiet u jkabbar Knisja u jkabbar is-saltna tal-Alla. Qed ngħidu dan għax darba ċertu suppost pastor għalli jekk nagħmel hekk jitilqu n-nies. Jekk tagħmel hekk, is-saltna tal-Alla tespandi, il-Knisja ta' Kristu mimlija bil-qawwa tal-Alla vera tikber. Imma middera ċertu nies ministri jekk mhux ukoll minn dawk li laħqu lilhom infushom u taw it-taggeta u l-uffiċċju lilhom infushom. Sewwa. Jaħsbu li għandhom pjan aħjar minn dak ta' Kristu. Mela x'għamlu daw? Mela jekk inti daw jgħidlek kodba u affarijiet oħrajn. Għandek xi kodba tal-okkult, għandek xi kodba tal-pornografija llum il-ġurnata ma tantx issib, imma qabel kien ikun hawn. Għandek xi kodba perversi, ħżiena, sesswali, perversi. Għandek xi oġġetti li użajthom fil-ħajja tiegħek fis-sesswalità perversa, jew jekk hux ma' mara, jekk hux ma' raġel jew ma' tnejn. Sewwa xi ġifieri, jekk jiena kelli girlfriend fid-dinja u jien naf di xtraċ lingeri biex toqgħod iddewwibni, sewwa dak il-lingeri issa hemm attachment tar-ruħ fih. Dak li tinħaraq apparti t-tindamenti, imma ħofu li inti Kristjan, ħofu li l-lum indimt. Imma għaw min iżombhom, jien naf kollezzjoni. To all the girls I loved before. Tiftakru għadik id-diska? Tittaħraq dawk l-affarijiet aħwa. You need to burn them in Jesus' name. Amen. Mux għax ħaxtmu l-infern fuq hekk, imma għaliex ikollok access, it's a legal right, it's a point of entry. Do you understand? It's a point of entry. All right? Daw tittaħar huwa maħwa. All right? Jekk hemm kodba videos, jekk hemm droga, jekk inti kont tieħu droga, jew il-ħaxixa, jew xi marwana, jew xi kokaina. Isimgħu, anke droga li tittaqqa biha, isimgħuni waħda. Ħafna min nies li jiena rajt inħallsu mix-xjaten, ix-xjaten daħlu f'ħajthom permezz droga. Droga mhix toħodx iċċajta ma' droga, ta'? Għax apparti li tmardek u ġennek u tista' titfalek ruħek fl-infern, imma id-droga iddaħħal fik spirti, demonji, mhux simbolikament, letteralment. Ġifieri jekk inti għandek xi droga d-dar, jew għandek xi droga kont toħodha ma dekx toħodha u nsejta qiegħda fil-kabord, aħraq kollox u itlob fuqu. Sa nhar il-ġimgħa ħajkonna bonfire. Halleluja. Amen, ħudd ġieġa biex naħarqu it-ġieġa. Amen. Grazie Gesù. Grazie mulej għaddis. Dream catchers. Dream catchers daw kuma li kunu isom web, isom xejdula. Isom maqbuta. Sewa dawk armu, jekk hawn xi minkom ġibtu xi artifact, xi oġġetti Afrikani. Maskri Afrikani. Sewa jew statwi, per eżempju xi Allat tal-Eġittu, jew xi Budda dak li qed jorok daqqu. Sewa kemm hawn xi ġibil ta' Alla u dak. Alleluja. Alleluja. Jew xi Allat tal-Indu. Okay? Daw la fed, qabel konna rom affarijiet oġġetti sbieħ jiena bħala arti konna u vera bħala arti jista' jkun jidru sbieħ avolja l-Budda dak il-ħxuna kollu u biżida ma tantx kien nara sabiħ. Sewwa? Imma daw ma affarijiet li huma abominabbli trid tkisser u taħraq. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu.
ħana rikom xi ħaġa fil-ktib ta' Deuteronomju. Ovvjament jekk għandkom xi Ouija board. Isimgħuna moħħkom hawn. Għaw xi ħadd geologist, għaw xi ħadd geologist li taħdem fil-ġebel tistudja l-ġebel. Jew ġeologu. Għaw xi ħadd ġeologu. Mela jekk inti m'intix ġeologu, ġifieri tistudja l-ġebel u taħdem fil-ġebel, u għandek xi kristalli titkisser u taħraq. Għaliex naf nies, inkluż anke fil-Kristjani, xi Kristjani li jonsu fl-arfin, li jużaw il-kristalli u jibdaw jitkellmu jekk isimgħuni biex inġib il-bilanċ fil-ġisem. Għaliex Ġesu mhux kapaċi jġibulek il-bilanċ. Moħħkom waħwa. Xettilkom fil-budu, isimgħuni. Tara l-Ġesu jagħmel dal-ħmerijiet? Tara l-apostli dal-ħmerijiet? Le, mela minn fejn ġibthom? Qed tuża xi ħaġa bħala portal u punto ta' aċċess biex minn għalik inti ġib il-fejqan u qed iġġib għajb u qed iġġib ġismek imniġġes. Ħafna nies, inkluż anke xi Kristjani, jużaw il-kristalli biex minn għalihom jattiraw xi enerġija pożittiva. Inti ma trid l-ebda enerġija, inti trid l-unika sors tal-ħajja jismu Spiritu Santu, Ġesu Kristu. Amen? Mela jekk inti għandek xi kristalli d-dar, sewwew tgħidlu pastor, xrajt kristalla kbira. Mela ħajkollok barrakka kbira. Amen? Hija ħasra ħammur inkissira. ħana jgħidilkom aħwa. Trid tkun taf isimgħuni sewwa. Trid tkun taf jekk intix maħkum b'xi ħaġa. Ku kelli Kristu jgħidlek kissira u aħraqa. Il-moment tħossok ma naħsibx il-mulej. Naħseb moħħi. Jekk Kristu jgħidlek kisser u aħraq u inti tgħid you are hooked. Maħkum. Marbuta. Emmirbit. Dak li jgħidulu ungodly soul ties. Irbit. Influenza fuq ħajtek. U naf Kristjani, naf xi wħud li ġew hawnhekk u intom parti minn din ix-xirka li intom ġej minn background. Ismawni. Minix kontra dawk li jagħmlu forsi joġobuhom il-ġebel, jew is-seixes bħala decoration, imma jekk intom użajtuhom bħala xi tip ta' energy attraction. Okay, I feel better, I feel peace. That's called New Age, which is not new at all. It's very old. It is, thank you, pagan. Huwa prattika pagana. Ok? Halleluja, grazie Ġesu. Fil-ktib ta' Ezekiel, kapitlu 12, morru malajr. Għet jgħidu pjaċir maħwa? Ezekiel 12, morru malajr. Wii, halleluja! Time passes when you're having so much fun in the sun. Proverbs, Ezekiel 13, verse 18. Ezekiel 13, verse 18. Isimawa, Alla qed jgħid lin-nisa tal-poplu tiegħu. U inti jew bniedem dawwar wiċċek lejn bniet il-poplu tiegħek li ħabbru minn rashom u ħabbar kontrihom jgħidulhom. Dan jgħid Sid il-Mulej, gwaj għalihom dawk li jħitu l-faxex għal kull aksa talit u jaħdmu l-velijiet ta' kull daqs arras biex jonżbu għal-erwieħ. Kif intom tonżbu għal-erwieħ tal-poplu tiegħi u taħsbu intom li se teħilqu tibqu ħajjin, x'qed jagħmlu daw? Pratikament daw kienu jagħmlu pereżempju bħalma hu min jagħmel ċpiepet sewwa Lucky Charms. Listen, God, all right, daw affarijiet Alla ma jridhomx. Jiena għandi ċpiepet
imma qatt ma żajt l-ebda waħda minnhom bħala xilha kiċarm, okay? Imma hawn min jużajlhom xemen, dak jgħidu li dik biex dik iżomni protett. Jekk neħkija m'intix protett iktar. Dawk tittaħraq u tkisser. All right? Ħanorikom xi ħaġa iktar waħda favorita għal-Maltin di, morru ktib ta' Deuteronomju. Kapitlu 32. Ara ġeja Maltin. Di waħda l-iktar favorita għal-Maltin. U għall-Lawċin. Deuteronomju kapitlu 32, vers 15. Għed jitkellem għal-poplu tiegħu għal-poplu talla, simawni. Jekk inti l-poplu talla dil-kelma talla jgħalik. U simen ġesurun u ta' biż-żewġ. Smint u mklejt u xħint. Xint. Ġifieri tkabbar dak tfisser, right? U talaq lill-Alla l-ħalliq tiegħu. U żeblaħ il-blata tas-salvazzjoni tiegħu jismu Ġesu Kristu, mhux Pietru, m'għandux jażam. Vers 16, ballat oħra kebsu lill-Alla bil-ejra. Rexuh bl-emejja ħsina tagħhom. Isimgħuha issagrifikaw l-ispirti bl-Ingliż jgħidlek demons. Li mhumiex allat. L-allat li bihom ma kienux jafu. L-allat ġodda li ġew dan l-aħħar li missierithom qatt ma kienu qimu. Inti nsejt il-blata li willittek. Il-Ġesu Kristu nsejt il-Alla li nislek. Morru fi ktib tal-ewwel Korintin kapitlu 9 għal kapitlu 10. Ed intikom skritturi naqra malaj. L-ewwel Korintin 10 vers 17 ismgħu. X'irid ngħid li kelmoti li l-allat folot jisma' xi ħaġa, l-allat folot sa' Malta ma jiklux. Għax din fuq dieta. L-allat folot tal-Buddizmu tal-Hinduizmu joqogħdu jagħtuhom il-frott il-banana u t-toffiħa. Imma s'issa dom qatt ma ndunaw li qatt ma jekluhom dejjem hemm. Avolja jmur jagħtuhomlhom kuljum. Ma tinda mhux qed mindiġ indunduna li ma jekluhomx. Hemm bżonn jiġi jgħidlek Pastor Gordon ġemmaġ li ma jekluhomx. Bħalma tgħidlek fis-Salmi 115. Li min jagħmel dawn l-affarijiet, min jagħmel dawn ixbietu statwi u qimhom jisir bħalhom ma jarax u ma jismax u ma jiddexxernix. Mejjed spiritwalment, jiġifieri. Jiġifieri skont l-iskrittura tal-Alla ngħidilkom fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa ta' Ġesu Kristu sidna tiġu misħuta. Ara xtajt. Xirrit ngħid li kelmoti li l-allat folot jiswa xi ħaġa, jew li l-idolu huma xi ħaġa, ngħid li s-sagrifiċċju li joffru l-pagani lil min qed joffruhom. Mela mhux bħal dak il-guru fals, mhux kollha l-istess allat, mhux kulħadd l-istess alla wieħed. Le! L-alla wieħed jismu Jahwe, jew jienu u jienu jismu fit-Testament il-ġdid Jexxua Ħabaxija, Ġesu Kristu ta' Nazaret. Ngħid jien li s-sagrifiċċji li joffru ħafna pagani, li ħafna minnhom huma Rumani fir-reliġjon li jħadnu, li d-demonji joffruhom u mhux lill-Alla. U jien ma rridx li intom ikolkom għaqda u xirka mad-demonji. Ma tistgħux tixorbu x-xorb tal-mulej u x-xorb tad-demonji, ma tistgħux taqsmu fil-mejda tal-mulej tqarbin u fil-mejda tad-demonji. Jgħajb. Hemm bosta skritturi oħra, Apokalissi kapitlu 8, sewwa Apokalissi 19, Apokalissi kapitlu 21, vers 8, fejn jgħidlek dawk li jadoraw l-istatwi u l-ixbijat, li d-demoni qegħdin jadoraw. U l-Bibja tgħidlek bl-aktar mod ċar, jekk adorajt xi statwa dik misħuta titkisser issa taħraqha. U nuk li tġib il-kappellan biex ibirlek ma titfallu xi tensent fis-sasra. Għax in-nies li ma jafux jiddixxernu bej dak li huwa qaddis u dak li huwa profan hekk jagħmlu. Għax m'hemmx qastra biża' tal-Alla. Sewwa. Halleluja, tittaħraqa bħalma tara fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 19. Amen. Mela xi tittamel iktar. Mela Ouija boards, video games. Jekk inti għamil jekk għandek xi affarijiet tal-Halloween. Ma jkollok xejn x'aqsam ma' xi affarijiet tal-Halloween, aħraq kisser. Kollox total mi fisem Ġesu Kristu. Amen. Ġesu fi Ġwanni kapitlu 14 vers 30 jgħid li d-demonju ġi u diġà huwa ġudikat u kundannat u dan ma hemm xejn minnu fija.
Eża saħwa, jina u inti nirmetaw il-Kristu, ġesu il-Biblia tgħidilna, jina u inti rridu nkunu kapaċi ngħidu li d-demonju m'għandu xejn fija, m'għandu l-ebda claim fuq ħajti. Amen? Issa ħanet xi ħaġa oħra. Dilajja oġġett, u laqas hija statwa u laqas hija xi ħaġa oħra, hija dnub li inti tgħix fih. Moħħkom hawn. L-Iskrittura twissi bl-aktar mod ċar fl-ewwel Korintin kapitlu 6 minn vers 9 sa vers 11. Jekk jiena u inti ngħix f'xi tip ta' dnub. L-iktar dnub komuni fil-Kristjani believe it or not huwa naqqasa maħfra. U jekk inti ħbiberija kissirta, jew inti xirka li kellek fi Kristu ma' oħtok uħuk u kissirta, u dej li ħfirtlu jien, imma ma tix ħares lejħu ma tix kummija u joħdeħ, mela mux vera, inti qiegħed xorta waħda f'nuqqasa maħfra, għax fil-testament ġdid, fil-kunċett ta' testament ġdid, maħfra tisser terġa' tirrikonċilja u terġa' tagħmel l-affarijiet sew u tpoġġi f'postok fejn Alla poġġik. Ma naf li di toffendi ħafna u l-fatt li toffendik qed turi li inti għandek bżonn tisma'ha. Mela number one, ħafna minn nies għandhom problema ta' naqqasa maħfra. Jekk inti ma taħfirx il-ħuk Ġesu Kristu jgħidlek bl-aktar boċċar klim Ġesu dan, mhux klim Gordon, klim Ġesu. Laqqas missierek ta' sema ma jaħfer l-nubiet tiegħek. U jekk jgħidli kif inti ħad tidħol il-ġenna jekk inti n-nubietek mhumiex maħfura. Mitluf. Għadek mitluf. Imma tammit pastor, għadek mitluf. Il-mamudija ma salvakx jekk inti ma tkunx vera ta' Kristu. It-tieni, Kristjani, toqgħodux tagħmlu kompromess ma' dnub. Jekk int poġġut u tgħid li int Kristjan u qed tgħix fid-dnub, jew qed tgħix makkas f'xi tip ta' dnub ta' pornografija, sesswalità. Ħanejdlek. Tinsiex, għaliex jidħol id-demonju f'dawn l-affarijiet? Għax jaf id-demonju li inti tagħmel xi ħaġa li Alla qallek tagħmilix, allura ssir illegali. Dak kollu li huwa legali jiġifieri kontra l-liġi ta' Kristu eterna, sewwa isir dnub għalik. U dil-Bibja tgħidlek bl-aktar mod ċar kapitlu l-ewwel Ġwanni kapitlu 3 sa 5. Tgħidlek li d-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Dak li Alla qal isir liġi jekk inti tiksirha għalik huwa dnub. Jina u inti ma nistax nxif id-dnub. Fil-każ morra l-messaġġ ta' xi ġimgħatej u nofsilu fejn qed tkellimt m'intix waħdek meta tidneb. Alright? Meta inti tidneb m'intix tkun waħdek. Imma dak huwa messaġġ ieħor imma tajjeb li nsemmuh illum ukoll. Ismawni. Halleluja. Grazzi Ġesu. Itallim xi ħaġa lejla ħwa. Mela. Daw l-affarijiet li semmejtilkom, you need to get rid of it. Ftakar fl-2 Korinti kapitlu 10 vers 3 sa 5, Efesin 6 vers 10 sa 12, tgħidlek il-battalja spirituali tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam. Amen. Halleluja. Ħanilkom aħwa. Ħafna drabi daw l-affarijiet ħajġibu ġoddar tagħkom isimgħuni. Spiriti ta' mart. Spiriti ta' ġlied, strife. Spiriti ta' povertà. Meta inti għandek nies jgħidu li pastor ma nafx għaliex il-pagga qatt ma servini. Jew dejjem jinkisilli xi ħaġa waħda oħra. Ħanilkom mhux ħatkellem ħafna fuq ħaġa waħda biss ngħidilkom. Inti ma tistax tippretendi l-barka tal-Alla waqt li min-naħa l-oħra qed tiddiżonora lil Alla. Qed tifhmuni x'inha ngħidilkom? Mela jekk inti trid il-barka tal-Alla f'dik l-erja tiddi l-erja tiddobdi ħall-Alla f'kull erja tiddobdi ħall-Alla. Fi ktieb ta' Ġabu kapitlu 4 vers 7 tgħidlek is-sottomettu lil-Alla. Irreżistu d-demonju u x-xitan jaħrab. Jekk inti x-xitan mhux ħajaħrab jekk inti lilek mhux qed jarak tissottometti lil-Alla. U tissottometti lil-Alla b'żewġ affarijiet. Tissottometti lil-Alla fi Kristu Ġesu fil-kelma tiegħu tissottometti lejn l-awtorità li Alla waqqaf. Imma ħafna dik ma jridux jisimgħuha. Innotaw fl-ebda passaġġ fil-Bibja xi darba jgħidlek Alla x'inhi l-opinjoni tiegħek? X'taħseb fuq għadi int? Simple as that. Amen. Joshua kapitlu 24 vers 15 tajt. Għalija u għallu lidi u għal-familja tijaj aħna x'ħanamlu? Aħna naqdu lil-mulej. Id-dar tijaj taqdi lil-mulej. Ħajnikom xi ħaġa intom li intom ġenituri, om u missier. Jekk għandkom it-tnejn aħjar. Imma min forsi jgħidli pastor jiena m'għandix raġel, jew jiena raġel talaqni, jew jiena mara single. Isimgħukom hawn.
Bħala l-ġenitur intom l-awtorità fid-dar. Jekk intkom għandkom woliedkom li għadin fid-dar tagħkom għadhom mhux salmulej, illum ħull post tiegħek awtorità spirituali u mur ikklejmja lil uliedek biex jiġu jkollha lura lejn Ġesu Kristu. Għax inti bħala ġenitur u fejn hemm il-koppja speċjalment iktar u iktar għandhom qawwa fil-patt ta' Ġesu Kristu ta' bejniethom. Amen? Halleluja, ġifier uża dik l-awtorità li għallatak bħala ġenitur. Jekk inti xort għandek dik l-awtorità, jekk inti l-missier u għadek dik il-familja ningasal Alla, halleluja, uża dik l-awtorità biex uliedek jaqdu lil mulej. Kollha kemm huma. Amen, ħallel il-ħadd barra. Uża dik l-awtorità parentali jgħidula. Amen. Halleluja. Illum il-ġurnata itlob biex kisser kull dritt legali li d-demonju kellu fuq darek. Itlob biex kull saħta jew mamul jew xi tip ta' spiritu li huwa attaċjat mal-lineage tad-dem tiegħek mal-ġenerazzjoni tiegħek kissira fi Ġesu Kristu. Amen. Imxi b'awtorità fi Kristu Ġesu. Ma tistax timxi b'awtorità fi Kristu Ġesu jekk ma tkun sottomess taħt l-awtorità ta' Ġesu Kristu. Amen. Toħdix kontra Alla f'xejn. Għal ġittijak stess, għax inkella xidan jara di, u jitħaq bik, jitħaq fuċek. Amen? Daw l-spirti jekk hemm spiritu ta' biża, spiritu ta' konfużjoni. Daw affarijiet li d-demonju jipprova jġib ġodarek. Illum, għajni tolbu, kolħat mu fejn intkom. Dan il-weekend ħankompli nitkellem fuq daw l-affarijiet. Għavoli għanna konferenza fl-aħħar ta' Novembru ma' il-mulajt jitkellem bħalissa u kun. Wara kollha hemm ħafna xi ngħidu fuq dan is-suġġett. Number 1, jekk inti trid titnadda f'darek verament, jekk inti tħoss xi preżenza maħmuġa diabolika f'darek, jekk inti ġieli ġejt attakkat waqt li kont rieqed u xi ħadd qed jipprova jivvikak u ma tħallix titkellem, għandek bżonn it-talb. Jekk inti għadek maħkum minn xi spiritu, jekk inti għadek maħkum minn xi vizzju, jekk hux sess, jekk hux droga, jekk hux ixini li inti maħkum, jista' jkun toj. Jista' jkun karozza, jista' jkun job, jista' jkun karriera. Li inti ma tistax timmaġinak tgħix minn ajra. Ftakar. Aħna Alla tagħna jismu Alla Ajjur. Right? Deuteronomium għandek ukoll Esodu kapitlu 20 u għandek ukoll Ġagbu kapitlu 4 minn vers 5. Jissejjaħ Alla Ajjur. Allura lejla make sure li inti tkun verament id-dedikajt ħajtek u konsegrajt ħajtek il-Ġesu Kristu. U jekk il-mulej l-lum ġabek inse, jew ġabek jawer, ta' xi ħaġa li hemm f'darek mur neħħija u għajja nagħmlu barbecue bija nhar il-ġimgħa. Amen? Halleluja. Jekk inti m'intix ħadd tiġi nhar il-ġimgħa, tibżax issa tagħmel għad-dar tiegħek, aħraqa u itlob biex kull attachment li kellha fuq ħajtek, kull influenza li kellha f'ħajtek titkisser bil-qawwa tad-dem ta' Kristu l-isem ta' Ġesu. Amen? Halleluja. Mela number 1. Kulħadd jitlob miegħi lejla. Itlob it-talba warajja minn qalbek. Jekk hemm mart fil-ħajja tiegħek li jista' jkun forsi kellu l-nannu, kellu l-papa u kellu inti. Kissira dik is-saħta f'isem Ġesu Kristu. Taċċettajiex dak mhux parti mill-wir tiegħek, mhux parti mill-pakkett tal-fidwa tiegħek. Amen? Halleluja. Meta inti taħraq xi ħaġa, apparti titlob kontra tagħha, mbagħad itlob fid-dar tiegħek. Idlek il-bibien biż-żejt f'isem Ġesu Kristu. Rax id-dem ta' Ġesu Kristu, ġifieri ipproklama, iddikjara d-dem ta' Kristu fuq darek. Ok? Fir-rem spirituali dawn huma talb importanti dak-dikjarazzjoni ta' fidi fid-dem ta' Kristu. Iddikjara d-dem ta' Kristu bħalma fit-Testament il-Qadim poġġew id-dem ta' Kristu fuq id-darhom biex il-qerriedi ma jmissomx, aħna llum il-ġurnata xorta waħda bħalma tgħid fl-Apokalissi kapitlu 11 tgħid li aħna nelbu lid-demonju permezz tal-kelma talla u permezz tad-dem tal-ħaruf u tax-xida li aħna nagħtu. Amen? Mela kulħadd jgħid talba wara minn qalbek. Number 1, erġa' għamel ridedikazzjoni ta' ħajtek il-Ġesu Kristu. Halleluja. Ikkmanda kull spiritu ħażin
li hemm jista' jkun f'darek ikmandak jitlaq il-barra f'isem ta' Ġesu Kristu. Mbagħad iddedika darek il-Ġesu. Iddedika. U għed l-Ispiritu Santu biex jiġi u jimlilek darek u biex Alla jibat l-anġi tiegħu u jassu fuq darek. Kulħadd jitlob miegħi issa stess minn din it-talba warajja minn qalbek. Poġġi jdek fuq qalbek. Fissira minn qalbek, tilabx ma dawn l-affarijiet, dawn affarijiet serji. Amen? Jekk hemm biża' tibżax. Il-biża' wkoll hija forma ta' spiritu. Infatti hemm spiritu ta' biża'. Imma l-Bibja tgħidilna Alla ma tani spiritu ta' biża' ma spiritu ta' qawwa mħabba u ta' dixxiplina. Kulħadd jgħid warajja. Mr. Qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Spiritu Santu, ġibni aware. Jekk hemm xi ħaġa fil-ħajja tiegħi li jiena ittollerajt li hija punto u bib ta' aċċess għall-ispirti ħżiena f'ħajti jew f'dari, nitolbok Spiritu Santu urini. Urini. Marrit qalbi tiġi marbuta ma' xejn ħlif miegħek mulej. Ixini. Inti l-mulej u xejn iktar mulej f'ħajti. Inti tirrenja fuq ħajti Ġesu. Għalhekk nitolbok illum stess. L-ewwel qabel kollox. Namlek is-sit tiegħi, is-Salvatur tiegħi u nistqarrek minn fommi Ġesu Kristu li benta l-ħaj li mittalija fuq is-salib, xerred demmek għażiż għalija, mit irxuxtajt ma' tielet jum u llum inti qed fuq in-naħa tal-lemin tal-missier li jista' kollox. Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej Qaddis. Hekk kif qed nisma' l-kelma tiegħek. Illum b'deċiżjoni minn qalbi nikkmanda biex kull spiritu mniġġes, kull spiritu territorjali li jammar f'dari, joppressali dari, f'kull kamra ta' dari, nikkmanda li kull spiritu jitlaq minn ġadari issa stess. F'isem Ġesu Kristu. Kull spiritu mniġġes, kull spiritu ta' mart, kull spiritu ta' povertà, kull spiritu li jġib is-saħħtiet miegħu, kull spiritu ta' biża', konfużjoni, kull spiritu ta' New Age, kull spiritu ta' gideb, kull spiritu ta' kull spiritu maħmuġ u kull spiritu mniġġes, mulej Ġesu, kull spiritu ta' idolatrija u reliġjon falsa u kull spiritu ieħor mulej. Illum nikmandah biex jitlaq il-barra minn ġewwa dari. Minn ġewwa ġismi, minn ġewwa ruħi u b'mod speċjali minn ġewwa d-dar tiegħi fejn nammar u fejn ngħix. Inroxx id-dem ta' Ġesu Kristu. Niddikjara li d-dem ta' Ġesu Kristu jiksili dari, jiksili fejn jiena ngħix u jiksili ħajti. Illum jiena nidħol taħt id-dem ta' Ġesu Kristu fil-patt li Alla għamel għalija fi Kristu Ġesu. U llum grazzi Ġesu li dak id-dem jiġi mrax fuqi, fuq moħħi u ħsibijieti, fuq dari u fuq kull proprjetà li hija tiegħi mulej. F'isem Ġesu Kristu, kull spiritu ħażin diaboliku territorjali itlaq il-barra minn ġodari issa stess. U mulej, minn rajja, b'deċiżjoni minn qalbi, niddedika d-dar tiegħi fejn nammar lil Ġesu Kristu. Mulej, imla d-dar fejn jien nammar illum bl-Ispiritu Santu, bl-anġli tiegħek u kompletini ġuħ u għaċċalik u mexxini fi triq tal-verità mulej. Illum bħalma qal Ġoswe kapitlu 24-15 niddikjara bl-awtorità f'isem Ġesu jien u l-familja tiegħi aħna naqdu lil mulej u l-ħadd iktar. Jiena proprjetà ta' Ġesu. Id-dar tiegħi u l-proprjetà kollha tiegħi huma ta' Ġesu Kristu u taħt il-ħarsien ta' dak l-isem li huwa l-ogħla isem Ġesu ta' Nażaret. Għal glorja tiegħek Missier. Amen, amen u amen. Mulej Ġesu, nibgħat issa stess kull nar erridi biex jeqret kull altar li qam kontra tiegħi, kull altar diaboliku
kull kelma ja diabolika, kull kelma ta' saħta, kull forma ta' voodoo, witchcraft, black magic, u kull forma ta' mamul li ġimabul kontra tija u saħta, mulej nikmandax biex jieħu nar issa stess fi Ġesu Kristu. U naħfer mulej li l-kull miweġġani, u mberikom, u naħfrilhom minn qalbi. Għalek, illum niddikjara li jina maħfur minn nubieti. Lil-miweġġani naħfrilhom. Aħfir li mulej fejn jina babas ta' affarijiet tal-okkult fil-passat, fil-ignoranza. Imma l-lum nifhem iktar minn qatt qabel li jien ta' Ġesu Kristu. Fl-ispirtu, fil-ruħu fil-ġisem, jien totalment u kompletament tijak mulej. Għal-glorja tijak misir, fl-isem glorjus. Dak l-isem li jofu kull isem, l-isem ta' Ġesu. Alleluja. Amen. Halleluja! Thank you, Jesus. Gloria li lak muli għadis. Għal daw kolla li intom segwejtu dal-messagġ, please xerjaħ fuq il-Facebook. Xerjaħ ma' Malta kolla. Pija, narawkom nar il-ġimma. Amen. Grazie Ġesu. Il-lejla għanna ġaħat għandu l-birthday. Min għandu l-birthday? Min għandu l-birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Matthew. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. From the morning till the evening. May God bless you. Hallelujah. Nħagġiġkom eżi saħwa ejjew nar il-ġimma u ejjew dan il-weekend. U ġibu ġaħat maqkom li għandu bżon jisma daw il-messagġi. Min? Priscilla. Min għandu Priscilla?